Kulturali huwa programm imtella mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-MCAST. Nirringrazzjaw lil Main Fuel Your Purpose u Mark's Bakery Tarxin għar-rigali tal-mistednin. Nilqawkom għal programmi ieħor multikulturali, il-post fejn iddiskutu diversi personalitajiet u anka l-impatt li ħallew fis-soċjetà. Serje mtella mit-tieni sena tal-Baċellerat fil-Midja tal-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-MCAST. Jiena Claire Gisordri se nkun qed immexxi il-programm tal-lum onorata ħafna x'ħankunu qed niddiskutu persuna illi kelli x-xorti illi ltqajt miegħu intervistajtu kien parti kbira minn ħajti wkoll. ħallampad kbir, ħajqpa ħallampad kbir fis-soċjetà, ħanaraw il-feature flimkien, ħanaraw fuq min ħanitkellmu llum. And the winner for most inspiring individual is Jake Vella. Jake Vella! Jake Vella! Jake Vella. Jake Vella. Grazzi l-dawk li votaw li nominawni. Jake kien eżempju għal ħafna nies. Jake inta ispirazzjoni għal ħafna nies, inkluż aħna l-mużiċisti. Irridu nżommu l-memorja ta' Jake alive. Jake, Persebuja kollha tħobbok, we love you! Ta' 4 snin skoprew li Jake kellu kundizzjoni rowhead. Din il-kundizzjoni taffettwa biss 100 ruħ madwar id-dinja kollha. Iżda Jake, bis-sapport ta' familtu, baqa' reżiljenti. Present il-kondizzjoni u hekk. Iktar nagħmel kuraġġ il min joqgħod bil-qiegħda u hekk jagħmel kuraġġ biex jagħmel iktar eżerċizzju. Deċieda li joħroġ xi ħaġa pożittiva minn kundizzjoni tant diffiċli. Ta' 10 snin organizza l-ewwel ġabra tiegħu għall-annimali. L-ambizzjonijiet suċċessi ta' Jake għamlu impatt mhux biss għall-organizzazzjonijiet li kien jiġbor għalihom, imma anke fuq is-soċjetà ta' madwaru. Apparti il-ġid li jagħmel bil-ġbir ta' fondi għall-annimali, huwa bniedem ta' influenza kbira. Influenza li tħolqot in-nies, li twassal messaġġ u tinspira lil ħaddieħor. Jake għamel dan kollu waqt li affaċċja l-sfidi ta' rowhead, dak kollu li ġib magħha, bħal obeżità u problemi respiratorji. Jake daħal fl-isptar ta' Mater Dei f'Novembru tal-2022 fejn għamel sena u 9 xhur fl-ICU. Huwa kompla l-iskola online u prattika il-gitarra fost ħafna aktar instrumenti. Il-ħolma ta' Jake baqgħet ħajja. Ġitni idea norganizza mixja għall-annimali biex ngħin lill-AAA. Aħna ġejna nagħtu s-sem tagħna, nitlobkom tagħmlu bħalna. Huwa organizza il-powwalk għal ġabra ta' donazzjonijiet u ħeġġeġ lin-nies biex iċemplu waqt l-istrina u jiftakru f'Puttinu. Nixtieq minn hawnhekk in-nies jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom biex jgħinu lil Puttinu. Fi 30 ta' Wissu 2024, bisfortuna kbira u xokk kbira l-poplu, Jake iħallina ta' 15-il sena. Imma l-istorja tiegħu ma taqafx hawn. Jake, mem lebda bżonn ta' introduzzjoni, kont nitkellem mal-papa tiegħu qabel dal-programm, qed Jake kulħadd jafu Malta, ġieli ħadd tmur imkien u mhux se ssib il xi ħadd li ma jafx il-Jake. Jiena kelli x-xorti li intervistajtukom il-darba, tkellimt miegħu l-ewwel darba u kemm dak il-filmat spiċċa fuq nota isma' biex sabiħa għax ħallina l-iktar ħaġa li kienet kieku kelli nsemmi l-iktar ħaġa li kienet ħalli fuq. Meta niltaqa' ma' Jake u nitbissem fuqha li xu dejjem jitbissem u dejjem jitħaq u dejjem nitqu u ngħidu xi ħaġa u dik għalhekk vera nieħu pjaċir li nagħmel dan il-programm illum għandi żewġ persuni li kienu li huma importanti ħafna f'ħajtu l-papa tiegħu Josie Vella u Fabio Spiteri. Fabio Spiteri
kważi sar familja li. Niftakar l-ewwel darba l-intervistajtu l-Jake mill-ewwel semmi l-Fabio u jien naħseb sirtna fil-Jake permezz tal-programm. L-għan nizgħat ħafna tal-li ġejtu, it-tnej li intom. Ħansa sikom mistoqsija diffiċli l-ewwel waħda. Kieku kelli ngħidilkom isma' deskrivu l-Jake f'kelma waħda. Eroj. Leġenda. Leġenda, vera. It-tnej, ħanibda bik, Josie, ħankelmek. Fabio, inti, tiftakar meta l-tqajt ma' Jake l-ewwel darba? L-ewwel darba jien kont qed nagħmel duathlon kelli race. U wara race nara qed tfajjel il-xkejken. Għalli nista' noħor it-trat miegħek. U tajtu għannaqtu tajtu l-medalja. U bdiet imħabba bejn it-natnej għal ħafna snin. Kien jiġi anke sessions tiegħek jitrenja? Jiena niftakru jagħmel il-bike, roller sessions. mal-kbar. Konna inkludi ħafna l-ġejk jiena fej anka konna norganizzaw triathlon ġibtu mija jinqasmu l-ilma, għamilna ħafna attivitajiet fl-imkien, għamilna darba minnhom niftakar il-Jake għalli nixtieq nagħmel xi ħaġa speċjali biex niġbor il-flus. Qedlu mela ħanomu, ħansiblek hawnma għomejna minn fejn konna mejna, mill-Gżir ta' San Pawl, mill-Gżir ta' San Pawl sa Buġibba, 2 kilometers. Konna ġbarna l-ewwel darba fundraising għall-AAA. U ma kienx isu sa kif smajt li ta' 15-il sena ftakart. Jake matur ħafna l-età tiegħu. Ħafna. Minħabba forsi milli għadda, ma isa tkellem raġel kbir, anke kif jirraġuna fuq loġistik sempliċi ta' ġi kienet ċaġa li kienet taffaxxinani. Ħan nistaqsik, kif Jake, ġi meta kien żgħir? Jake Kif ġi altruist u għax imbagħad u beda jbati meta sirtu tafu bid-diagnosis tiegħu? Jake kien tifel bħall oħrajn, dak il-mentalità ta' tifel. Imma dejjem kien dak id-daqsxejn ta' matur, però kif ħakmitu l-kondizzjoni Jake hemm qisu nbidel. Kiber mentalment. Ifhem Claire, meta tgħaddi minn battalja, Jake ma ninsewx, Jake kellu battalja ta' 10 snin. 10 snin qed issemmi qisek għandek mażra ġol baħar, il-ħabel dejjem jillużja u dejjem nieżla. Allura Jake dejjem sejjer lura. Jake kellu triq twila. U kif mhux ma nafx il-kelma tajba ikkonvinġejtu, ma kif inkludejtu l-isport fil-ħajja tiegħu għalkemm il-kondizzjoni tiegħu. L-isport daħal f'Jake hemm għax fil-bidu konnet naraw jiggejni għal-weight u peress li jiena nagħmel l-isports bejt nipprova ntiħdaq xejn sports, però bl-ebda mod ma seta' jinżel Jake, ma konniex nafu x'kundizzjoni għandu. Wara ħafna riċerki hemm sirna nafu x'kundizzjoni li anke jekk jitrenja l-ħin kollu jiżdied fil-pis. Però l-sports żammu ngħidlek li Jake għex dik l-età li żammu b'saħħtu huwa l-isports. Għax baqa' jipprattika l-isport bid-batija għax ngħiduha kif inhi. Jake hemm il-persuna li kellu mhux għax irid, Jake hemm ma kienx obese għax jiekol bla doċċ. Mhux hekk. Jake il-kondizzjoni ġabitu hekk, hemm Jake kien qiegħed iġorr 4 min nies miegħu bil-pis li kellu. U baqa xorta jagħmel l-isports. Kien jagħmel it-triathlon li wara ftit Jake ma baqax jiġri. Mhux hekk. U anka rota kellu jaqta' ħabba saqajh. Imma mbagħad spiċċa swimming biss u baqa' għaddej. Anka minn ġol l-isptar baqa' jipprova jagħmel xi ħaġa Jake. Xi ġmielu. Ngħidlek ta' żgħira ma taħsbu gwer. Kieku kelli nsaqsikom tiftakru f'xi mument partikolari fejn inti tgħid sistra Jake vera qed jagħmel impatt fuq kulħadd. Ħanejdlek, jiena għandi imħabba iktar speċjali għal Jake għax Jake dejjem rid jgħin l-annimali li hija l-passjoni tiegħi wkoll. Eżatt. U kif ġiet dik? Naħseb ma nafx, kien xinġab il-maja, xinġab il-maja. Kif inhi, bħalma taf inti hemm meta jidħol il-mart bniedem jiġi bżonn ħafna affarijiet. U l-Jake konna ngħidulux ma tagħmilix għal ċertu NGO jew ċertu NGO. U kien jgħidilna kien jgħidilna għax jiena rrid nibqa' maħbub ma' kulħadd.
ma rridx li ħadd ieħor jgħid ara għalija ma miliex. Għal u l-annimali ma tantx għandhom min jiġbor għalihom. U deċida li jibda għall-annimali. Aħna bajna nagħmluhom l-affarijiet li kien jagħmlu, diment li nsibu konkurrenza tan-nies. Tifhem, Naħseb l-istess raġuni tiegħek, Fabio, inti għalhekk dejjem taqbes għall-annimali. L-annimali. Tgħid m'għandhomx vuċi. L-aħħar associations minn sin. Niġbru l-miljuni għal partiti politiċi, niġbru l-miljuni għal nies fil-bżonn, fejtlu l-annimali ma niġbru ftit. U ġabba Monti sew. Ija, ta' U għamel sfidi sew. Kif kellek issemminna challenge partikolari? L-iktar challenge li jibqa' f'moħħi. Meta l-mara Maruska kienet għaddejja mill-kanser u kellha treatment minnhom 20 ġurnata radioterapi. U Alla naqsa midbatija miegħek. Alla nagħmilhom nom. Mamma mia. Alla il-ħabib tiegħi Nila Ġus kien għadu meta għamel 100 kilometers minn Sqallija l-Malta. Alla jien ma nistax nagħmilhom fil-baħar żgur, alla nagħmilhom fil-pool. U qasamhom f'20 ġurnata, tiftakar Fab? Mala. Għamilhom f'20 ġurnata u beda jum jaqta dejjem jibatlu s-sessions lil Fabio, Fab illum għomejt 5K, illum għomejt 3K. Fil-ħodu għomejtek, għamiltek. U għaqqat 100 kilometers fi 20 day. Mamma mia. U kienet U meta kien jgħidhom lok daw l-affarijiet inti kont inkwieta l-saħħa tiegħu pereżempju, x'kien il-reazzjoni ma kontx ninkwieta ta' jiena darba minnhom fettillu jinżel upsailing ma' skola. Jake, b'dak il-pis. Għalli nagħmilha diet, qed mela x'tagħmel. Qed mela. L-ariet għalfej jimminjim biex ngħidlu le. Kien safe, ovvja. Kien safe. Ekku. Stidnu ħisuq il-go-kart, Marokol. Marokol. Ejja. Xtaqt nistaqsik, Fabio, inti tagħmilha ma' ħafna nies, il-ħin kollu tagħmel kuraġġ lin-nies biex jagħmlu l-isport, imma li tara karattru bħal dak li għaddej minn dik id-batija kollha. U xorta jibqa' jinsisti biex jagħmel l-isport. Il-min qed jarana u jixtieq jagħmel xi ħaġa u jaqta' qalbu. X'tajtu? Jien fil-fatt nagħmel ħafna motivational talks u waħda mis-sections tiegħi għall-motivation, jien għandi bżonn il-motivation għax jien bniedem normali bħala ieħor u dejjem nitkellem fuq Jake. Nġib eżempju wkoll li aħna tant kemm aħna laki li laqqas nirrealizzaw li hawn nies li l-ewwel ħaġa li jagħmlu xi noqogħu filgħodu jpoġġu fuq siġġu tar-roti għattaw ġurnata sejħa fuq wheelchair. Allura aħna li għandna parsa għajnu par idej u moħtajjeb u idej tistassu, ma sabx nagħmlu naqra eżerċizzju. Bħal ma kien jagħmel Jake sal-aħħar ġurnata, ħalli anke lahom qatawlu l-Jake għax kellu bżonn l-ossiġnu 24/7. U kienet diffiċli biex jkomplihom, imma Jake baqa' pożittiv ukoll sal-aħħar konna ngħidlu Jake kif inti. Qatt ma gerger, qatt. U għamilt l-aħħar sentej inċempillu kuljum. Qatt ma gerger. Ġo kamra tal-isptar sentej. Mamma mia xi ġmiel. Dejjem jissorprendik. U kien jissorprendik anke fit-training, dejjem issemmija inti dik. U l-aħħar ħaġa nixtieq nistaqsikom meta taħġieħi Repubblika. Ġewżi, x'ħassejt? Dan it-tifel ħalla impatt fil-pajjiż. Impatt, ħalla impatt? U għandu legat, ħalla legat sbieħ. Ekku. Jien naħseb il-legat ta' Jake ħajibqgħu wirt għal-poplu Malti wawċi. Ekku. U ma tantx kien xi wieħed li pereżempju għaliex kien ta' żgħira, kien jaf jitkellem ħafna, mhux xi wieħed il-ħin kollu jħobb jidher u hekk, imma li kien jgħidu bis-sens. U kellu ħaġa oħra li Jake dejjem adatta għalli jiġi fiha, għalli titfaw fiha l-kondizzjoni. Jake kien ma ninsewx, Jake kien jimxi jiġri jagħmel ħafna affarijiet, spiċċa ma jimxix. Spiċċa fuq Petruna ġo kamra. Imma kien jgħidli għaw minnu għardet. Mamma mia. Jiena tajjeb inħossni. Inkredibbli. Tal-bli. Ħana raw dan il-feature fej ħan nitkellmu ma' nies illi komplew jaħdmu ġri anka wara l-ħallina, komplew jaħdmu ħajjiqpaw jaħdmu ħajqa jissema Jake u ħajqa jisir il-ġid. Ħana raw dan il-feature flimkien. Jake minn dejjem kien ta' ispirazzjoni għalija, kien jaħseb ħadd ieħor. U dik hija xi ħaġa li kienet tispirani ħafna, li ġibditni ħafna leh. Kien perseveranti fl-isport minkejja l-isfidi tiegħu, kemm kien ħobb l-istess annimali. Il-messaġġ b'saħħtu li bad Jake li hu ġġieled dik id-tbatija li kien għaddej minna b'affarijiet straordinarji li għamel tul ħajtu.
darba minnhom daħal l-isptar u mort nżuru. Għalli jiena nixtieq li nagħmlu xi ħaġa flimkien biex ngħinu l-annimali. Dak iż-żmien kien qed jagħmel il-powo hawnhekk l-isptar ma xtaq jagħmel xi ħaġa akbar. Għatlu li kont qed nipprepara l-inizjattiva Rigal b'imħabba li nagħmel fi Pjazza Kastilja u għatlu trix nagħmlu xi ħaġa brabta mal-annimali. U kif għatlu hekk wiċċu xel bil-ferħ. Tant baqa jippersisti u tant wera x-xewqa li jagħmilha u li jgħin lil dawk li m'għandhomx vuċi li jiena komplejt naħdem fuqha u għamilnija u wellidna rigal b'imħabba b'differenza. Differenza li x'minflok konna qegħdin niġbru rigali għat-tfal, bila niġbru ikel u prodotti għall-annimali. Ferħat Isfel ta' Malta għandna b'kollox madwar 290 għaqda volontarja. Wieħed miċ-ċentri l-ġodda tal-volontarjat ser ikun iddedikat għal Jake. Goals for Care hija inizjattiva li ħarġet mill-Kunsill tal-Plejers li għandna aħna tal-Fguro United Football Club fejn dan il-Kunsill u magħmul minn 13 tifel u tifla niltaqgħu darba fix-xahar u fih noħorġu inizjattivi soċjali li nistgħu ngħinu l-komunità. Goals of Care primarjament tfisser li kull goal isarraf 5 euro. Fl-aħħar tas-sena dan il-pott ta' 5 euros ta' goals li nkunu skurjajna ħajitqasmu nofs bin-nofs għall-AAA kif ukoll għal Frame Football Malta. U allura l-istess membri tal-Kunsill tagħna ddeċidew li jonoraw il-preżenza, jonoraw il-memorja ta' Jake Vella billi ħorġu b'din l-inizjattiva. Xi ħaġa sabiħa li għandna f'din l-inizjattiva li ovvjament ħarġet mit-tfal, però hija wkoll inizjattiva li ġiet ukoll adottata mill-Plejer Internazzjonali ta' Malta Hailey Buġejja. Memorja ta' Jake illi tibqa' ħajja fost il-volontira kollha li tul is-snin li ġejjin ser ikollhom l-opportunità li jaħdmu b'xejn minn dan iċ-ċentru tal-volontarjat. Fl-aħħar ġranet tiegħu ġejt inżuru, ħares fajnejja u jiena ħares fajnejh u għatlu Jake, jiena nagħmellek weda li din l-inizjattiva li wellidna flimkien inkompli nagħmilha. Jake ħares lejja u bajnejh urini kemm kien ferħan. U jiena dak il-legat ta' Jake nixtieq inkompli nagħmlu u fil-fatt erġejna din is-sena għamilna rigal b'imħabba b'differenza ir-raba' edizzjoni. Namlu tajjeb u namlu ġita l-istess tfal tagħna li nonoraw il-memorja u l-lezzjonijiet li Jake għamel fil-15 sena ħajja tiegħu u nemmen li x-xogħol tiegħu u l-legat tiegħu ħajmur lilin ħafna iktar minn kemm għex f'din id-dinja. U naħseb tramite din l-inizjattiva ħajkollna parti minn Jake f'kull tifel u tifla fil-klabb tagħna. Għaxi ġmielu, Jody, inti ġenitur, jena ġenitur, niprofa nifhem. Ma tistax tifhem imma li tara dawn l-affarijiet għax sabiħa fija nfisha. Illi Jake ħalla dal-impatt kollu għata jitkellem fuq Jake, ma issa naqdet Ripo Lavella li hija rappreżentanta tal-Association for Abandoned Animals, li hija organizzazzjoni illi tilqa l-annimali abbandonati tipprova ssib djar għalihom u Jake għamel ħafna. Jake huwa wieħed mill-main mascots tagħna Jake. I mean, inspirazzjoni kbira lejna aħna ninspiraw ruħna minnu. Intkom għandkom dejjem bżonn il-fondi. Dejjem. Aħna NGO. Aħna bħala santwarju NGO, ġifiri minar lajnuna tal-poplu ma nistawx nimxu l-qoddim. Ġifiri bid-donazzjonijiet aħna dejjem naħdmu biex dejjem nejnu u nsalvaw l-annimali li jkun hemm fit-toroq u anka l-annimali li jkunu abbandonati. Wara kif jgħidu bl-Ingliż what a breath of fresh air meta Jake iddeċida li jagħmel ċerti sfidi għalikom biex. Għadu sallum il-ġurnata Jake jgħinna, kull sena jgħinna, dejjem imexxina l-qoddim. Daw l-affarijiet illi dejjem. Itina aktar kuraġġ li nkomplu naħdmu favur l-annimali. Tista' semmilna xi attività hekk illi jagħmel għalikom? Jagħmel il-walk ta' Mater Day, dik hija naħseb waħda mill-main reċenti. U vera idea hekk kienet dik, għajduna xejn fuq din l-idea. Dika kien Jake f-2022 f'Novembru kien daħal l-isptar u fejn għamel l-aħħar kważi sentej ta' ħajtu jgħix hemmhekk. U kellu f'moħħu li jew minn kemm huna l-Malta xi darba. U għalli sa ma nistax nagħmilha dik għax ġejt bl-oxygen u hekk għalli ma ħa nagħmel xi ħaġa ta' għalli tiġini f'moħħi issa. Qed se tagħmel għalli ħa noħloq
mixja madwar Mater Dei. Għetlu mixja. Għetlu ma Jake Madwar mixja. Mater Dei. Għalli tiġa qed naħsibha kif inhi. Għalli nimxu madwar Mater Dei, għalli hemm 1.1 kilometer, għalli u tkun tajba. Għalli jien jekk ma nkunx nista' noħroġ ħabba ir-riħ, ħabba temp, il-kabba l-kesħa, għalli noqgħod nistennihom fil-main entrance. U kienet xi ħaġa wow. U ġew nies? U ġew. Ħafna ġew. Ħafna. U kważi dejjem in-nies meta kien hemm Jake kienu jkunu iżjed. Mhux hekk? Mhux hekk? Aħna nieħdu minn dis-sena. Kien hemm nies, però seta' jkun hemm iżjed. Però naħseb Jake għandu xi ħaġa li jiġbed il dak li jkun. Infatti dis-sena konna l-aħħar ġimgħa konna għadna ma ġbarna xejn li laqas temmen. Mort ħdej għax Jake qiegħed kremat id-dar fuq il-bank tal-kċina u nkellmuh il-ħin kollu jienu Maruska, nselmilha minn hawn il-mara. U għetlu Jake, għetlu donna dis-sena ħatkun mhux tajba. Għetlu jekk fil-każ is-sena d-dieħla niskipjawha. M'għaddewx satej Kler. Iċempilli aġent għalli din is-sena għalli id-donazzjoni tagħna ħatkun it-triplu ta' 8,000 euros fikel. U rnexxielna niġbru bej ikel u bej cash hemm 9,000 u xi 82. Għajnuna kbira, u l-istess kif jagħmel Fabio. Ħafna. F'sija mixja di ġifieri. L-attività hekk. Fl-istess ħin taħseb illi ħolo għarfien iktar fuq l-animali barra l-flus illi nġabru l-istess kif jagħmel Fabio. Aħna l-Maltin, kif taqbad tgħidha, meta naraw daw l-affarijiet qisna aktar nitfgħu għajnejna fuqhom, allura kif kien jitkellem huwa u x-xogħol li kien jagħmel huwa u li għadu jagħmel illum il-ġurnata, għamel iktar għarfien lin-nies biex jgħinu. Jagħtu their 1 cent f'dawn l-affarijiet. Infatti hemm individwi li ġieli jmorru matul is-sena jgħidulhom isma' għandkom daw in-memory of Jake. Ekku. Għall-memorja ta' Jake, anka kellu il-birthday. Il-Ministru kien fetaħ, u Mbonnici kien fetaħ Ardalam, ġurnata l-entratura b'xej, min irid jagħti donazzjoni. U nġabret x'isomma xi ħaġa qrib 1,000 euro. Li wkoll sabiħa. Mhux hekk, l-istess kif tagħmel int Fabio, inti din tagħmilha l-ħin kollu u naħseb kienet l-iktar ħaġa li kellkom inkomin u intom kontu titkellmu ħafna intu Jake. Kieku kelli ngħidlek xi ħaġa simpatika li hekk il-konverzazzjoni tagħkom. Kif kienet tkun? ċili tkellimna sija ta' fuq Messenger. Sija, bil-kamera, nibda niekol jien, kien joqgħod jitħax jiena nixrob l-imbit kull jum. Konna reħ l-imbit, ndawar l-għek qoddim il-kamera jiex kemm kien jitħaq. U nagħmlu sija nparlaw jien, Josie, mbagħad hemm tifel ieħor indaħluh magħna lil-Isaac. U konna nagħmlu sija mhux f'dejjem sija ta' nofsija dejjem minnija, kważi kuljum, nċemplu u nidħu. Fuq kollox konna nitkellmu, fuq kollox. Għas nista' niftakar mamma fuq kollox. Intom għandkom tetu ta' Jake. X'għamiltu? Dam tela. Għax iġmil, aħna kollha tetu lovers. Jien għamilt il-ġejkaw. Jien għamilt il-ġejkaw u hekk qiegħed bir-rota u meta kien jidħol fir-races jiftaħ idejh. U għandi storja ta' sejjer mbagħad. Memorja li tħadq miegħek għal dejjem. Sar ħafna attivitajiet b'isem ta' Jake u hekk imma jidna daqsxejn fuq il-ftuħ tal-iskola fl-Etjopja b'isem Jake. Riċenti avviċinani xi ħadd u qalli ċertu ħabib tiegħi issa Keith Marshall. U qalli isma' qalli Bunur ħanħabbarlek li ġewwa l-Etjopja fi frar. ħan niftħu skola u ħan semmuha skola Jake Vella. Lallu xi ġmiel. Fl-Etjopja, ġifieri Jake anke ħajkun barra minn xtutna jagħmel il-ġid. Għax l-Etjopja kulħadd jaf li nisfqar. Ekku. Ħajkun qiegħed jgħinhom ukoll. Ekku. Fabio, inti atleta li kollha nammiraw ħafna u kien hemm momenti fejn kellek momenti bsin ħafna ġieli kelli xorti li smajtek tiskellem dwarhom għax inti tagħmel extreme races. Ġieli Jake f'moħħok. Ħanejlek jiena Jake miet 3 ijiem qabel l-ewwel deka li ta' ħajti. 3 ijiem ġieli ħadd daqqa tajba. Issa minn dakinhar law tfajt l-istiker ta' Jake fuq ir-rota ħalli meta nkun fuq ir-rota tinbagħti dejjem jgħid.
Jake insomma dejjem f'qalbi, ġirmi nkun qed imbagħad dejjem niftakar f'Jake u jiena naħseb nispiċċa r-races permezz ta' dak il-mutual thoughts. Yes, dejjem miegħi, imma yes, l-ewwel dak ħadd kedda 3 tim. U żgur 3 tim qabel, għalla volja kont taf inti mbagħad meta. Infatti, ftit qabel il-Fabio kontetlu Fabio ħjar tiġi taraħ kemm tista' għax naħseb wara r-race mhijiex se jkun magħna. Ekku. Mala. L-aħħar ftit momenti, taf xi nixtieq nistaqsikom, kieku Jake jinsab ma nallum, x'messa x'taħsbu li jgħaddi anka min-naħa tal-annimali, ħansaqsilek ukoll. Lil dawk li qed isegwuna, jien kieku meta niftakar f'Jake niftakar fl-annimali b'mod għaliex minħabba l-ġit li jagħmlu anke fl-isport. Jiena jispirani u dejjem nagħmel nuża ħafna bħala eżempju fis-sens tajjeb, fhem ta' xina bħal Fabio nkun ta' ma' nies jgħidu li m'għandix ċans jew hemm jew juġani u ngħid taf kemm kien hawn nies li jbagħtu Jake wieħed minnhom u li baqa' jinsisti. Jake jekk kont tgħidlu Jake inti kapaċi titla' skaluna, kien jgħidlek le, jien kapaċi nitla' is-sellun kollu. Allura Jake kieku qiegħed hawnhekk naħseb jiena żgur perswas li jagħmel appell biex ħadd ma jaqta' qalbu. Kien jisħoq ħafna fuq min għandu mental health biex jekk jaħseb li għandu bżonn l-għajnuna ifittxallum għax jafada ma jasalx. Kif kien jiddilja mal-istruggles tiegħu x'nimmaġina li kien ibati anke jara tfal morru l-iskola pereżempju jiċċaqalqu, kif kien jiddilja ma' u minn fejn ġab? Immu kien jimla l-ħin, ġo biċċa kamra daqshekk l-isptar tal-lem idoq il-kitarra, tal-idoq id-drums, tal-lem ikanta, online homework. Ġrum li għal-ġurnata. Pjuttost kien ġili, mux ġi gerger ta' ġili imurru ħafna nis jarawħ u jitelfuħ, kien jgħidu li telfun illu, ma kelli ċans nistudja, ek ta' ġifiri. Imma ta' ġiġ baħil ċaħad, ġosi. Ħanejdek li, aħna, konna minn dak it-tip u għadna, parents ta' Jake. Jake jiena il-ħaqtu jagħmel kollox bħal tfal oħra, meta ma ġiex jimxi, ma tfajniħ ġorokna, u għadna nitħassruħ. Etlu Jake, mux qed timxi b'saqajk, pero ħad timxi b'xi ħaġa oħra. Jekk l-awm kien imur, xorta kien imur, ma ġabx skużi Jake, it-triathlon kien imur, hemm bidbatija, ġifieri qatt ma mhux ma fissidnieħx. Ħallejtu fil-libertà. Ħallejnieh, inkoraġġejnieh, jiena niftakar Jake kien isuq ir-rota bil-klits imwaħħal, periklu anka lina l-kbar tkun periklu, imma għallina jekk irrid nitgħallem u ħallejtu jsuq fi triq hekk. Kienu jgħidu li l-aħwa daqs da karozzi, daqshekk. Ekku. Messaġġ sabiħ minnkom it-tnejn inti, l-aħħar messaġġ minn għandek. Fejjitlu l-annimali naħseb l-ewwel ħaġa li naħsbu aħna Jake. Anka fil-għodu kif niftħu s-santwarju hemm ir-ritratt tiegħu ngħidulu bonġu bħalu mhux ħajkun hawn. Jalla min qed jarana. Nemmen li jekk il-Maltin vera iridu jgħinu l-annimali bħalma ħafna nies jgħidu, jieħdu dik il-ftit ta' talim minn Jake. Għax itina kuraġġ li nkomplu l-ħidma tagħna. Ekku. L-aħħar messaġġ tiegħek Fab. Yes, jekk ħanużaw il-Jake bħala modell, Jake il-leġenda tagħna għallimna nżommu ruħna fit f'kull sitwazzjoni li nkunu nsabu fiha u ovvjament natu għajnuna kbira ta' l-santwari tal-annimali. Vera grazzi li ġobkom tiġu sellina għas-senjura illi bħalek. Ringrazzja l-poplu Malti Wawċi tas-sapport li dejjem tawna. Għal-kemm qed imbagħtu t-telfa ta' Jake, nħossuna onorati li Jake ġi tifel tagħna. Ekku, eżatt. Messaġġ sabiħ ħafna, grazzi ħafna lilkom, grazzi lil Main Fuel Your Purpose u lil Marks Bakery Tarxin għal-rigali għal-mistednin, grazzi ħafna lil dawn l-sponsors u ningrazzjakom tal-li kontu magħna għal din id-diskussjoni ħelwa. Nispera li din id-diskussjoni ħallit impatt fuqkom, grazzi tal-li segwejtu il-programm Malti Kulturali. Narawkom fl-imis. Malti Kulturali huwa programm imtella mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fiħdan l-Emkast. Nirringrazzjaw lil Main Fuel Your Purpose u Marks Bakery Tarxin għar-rigali tal-mistednin.
Thank you.